Il-Gvern se jkun qiegħed jaħtar kumitat ta' esperti sabiex jiġu studjati u solvuti każijiet ta' dik magħrufa bħala parental alienation. Din tfisser li xi ħadd mill-ġenituri jispiċċa mċaħħad minn uliedu waqt separazzjoni bejn il-koppji. Din il-problema qiegħda ssir iktar komuni u għalhekk dan il-Gvern se jkun qiegħed jindirizza direttament din il-problema. Hekk sostna l-Ministru għad-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon li spjega r-riperkussjonijiet ta' din ir-realtà. Il-parental alienation hija sitwazzjoni fejn għandek wieħed mill-ġenituri illi jara kif ibiet lil ġenitur li ieħor minn mat-tifel jew tifla. Hija xi ħaġa li hija negattiva, mhuwiex fl-interess tat-tfal illi jkollhom aċċess biss għal ġenitur wieħed, li jkollhom aċċess għat tnejn anke tgħinhom kif jiżviluppaw psikoloġikament u anke jagħmluhom iktar kompleti. Huwa qal ukoll li din l-inizjattiva turi biċ-ċar li din hija amministrazzjoni kooperattiva filwaqt li jenfasizza li l-interessi ta' tfal għandhom jiġu l-ewwel u qabel kollox, speċjalment f'sitwazzjonijiet ta' divorzju u separazzjoni. Din intqal fid-dawl li minħabba l-COVID-19 abbużi ta' dan it-tip sfortunatament żdiedu. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis sostna li din hija problema li nafu ftit dwarha u għalhekk dan il-Kumitat ta' Esperti se jkollu wkoll ir-responsabbiltà li jirrakkomanda soluzzjonijiet leġislattivi. Barra minn hekk, il-Kumitat se jindirizza wkoll aspetti bħal l-effiċjenza fil-qrati Maltin li jaffettwaw direttament il-każijiet marbuta mal-aċċess tal-ulied. L-enfasi tiegħi se jkun li l-qrati jkunu iktar effiċjenti. U dan huwa marbut mal-parental alienation għaliex mhuwiex aċċettabbli li jkun hemm digreti mhux dejjem taqper ikun hemm digreti fuq aċċess fuq kura u kustodja illi jdumu xhur biex jingħataw għalfejn għaliex id-dewmien jagħti vantaġġ il dik il-persuna għal dik il-partner li jrid jieħu vantaġġ mit-tfal. Il-Kummissarju għat-Tfal Pauline Micheli hija parti minn dan il-Kumitat fejn se tagħmel dak kollu li tista' sabiex it-tfal ma jintużawx bħala għodda biex il-ġenituri jieħdu vantaġġ f'kawżi ta' separazzjoni u divorzju. Hija spjegat f'aktar dettalji responsabbiltajiet li se jkollu dan il-Kumitat. Irridu vera nidħlu fil-fond. Plus li jekk imbagħad jinstab li jkun hemm aljenazzjoni, rridu naħdmu maż-żewġ partijiet, mal-żewġ ġenituri, mal-iktar mal-parent li jkun qiegħed jaljena u mat-tfal biex naraw kif nistgħu nirriżolvu il-problema.